kuni d-dawl. L-odwa tajba lil kulħadd. Lilkom hawn preżenti u dawk li qegħdin jisimgħuna permezz tar-radio u tat-television. Jisimgħuna u jarawna mena. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu dawn ikunu magħkom ilkoll. Ħuti, ġbarna flimkien fid-dar ta' Marija u d-dar tagħna biex niċċelebraw din l-Ewkaristija. Se nġeddu fuq l-artal is-sakrifiċċju tal-Kalvarju. Biex inkunu denji, jkun jistħoq ilna, nkunu nistgħu nersqu bl-umiltà, ejjew nitolbuh jgħinna, idawwalna u jaħfrilna. Nistedinkom sabiex tagħmlu l-intenzjonijiet tagħkom għal min tixtiequ titolbu u toffru u min-naħa tiegħi sejjer ikun Aller Wieħ ta' Ruħ, Aller Wieħ ta' Kelinu u Ġorġa Żammit. Illum il-Knisja 21 ta' Settembru barra li hija ġurnata festa nazzjonali hija wkoll skont il-Knisja il-festa ta' San Mattew, Apostlu u Evanġelista. Inti triq li twassalna għand il-Missier mulej ħnina. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġejt Kristu ħnina. Inti lejna tal-qaddisin kollha mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewwiet. Infaħru, imberku, nadurawk, naduk ġieħ, inroddulek ħaj, għal glorja kbira tiegħek, mulej għal Sultan tas-sema, Alla Missier, mulej Ben Waħdini, mulej Alla, tneħħi d-nubit tad-dinja ħennali, int li tneħħi d-nubit tad-dinja, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier, għalex int waħdek qaddis, int waħdek mulej mal-Ispirtu Santu fil-glorja. Nitolbu u Alla biħnina li ma kbira oġbok tażel lil San Mattew u minn pubblikan għamiltu apostlu tiegħek. Ejna bl-eżempju u bit-talb tiegħu biex aħna wkoll jistħoqilna nimxu warajk u ninaqdu miegħek b'rabta qaddisa. Dan nitolbuh bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisalta flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-littra ta' San Pawl Apostlu lill-Efesin. Ħuti, inħeġġixkom jien, il-priġunier tal-mulej, biex timxu sewwa skont is-sejħa li bija kontu imsejħin. Billi bl-umiltà kollha, bil-ħlewwa u bis-sabar, taħmlu u tħobbu l-xulxin. Ħabbirku biex iżommu spiritu wieħed bir-rabta ta' sliem. Ġisem wieħed u ruħ waħda, l-istess kif kontu msejħa għal tama waħda. Mulej wieħed, fidu waħda, mamudija waħda. Alla wieħed u missier ta' kulħadd, li hu fuq kulħadd, kulħadd u f'kulħadd. Lil kull wieħed minna Alla tagħna l-grazzja skont il-qies tad-don ta' Kristu. Huwa dak li ta' lil xuħud li jkunu apostli, lil xuħud profeti, lil xuħud evanġelisti, lil xuħud rajja u malmin, hekk jitrawmu il-qaddisin għax-xogħol tal-ħidma tagħhom, għall-bini tal-ġisem ta' Kristu. Sekemm aħna lkoll naslu biex insiru ħaġa waħda fil-fidi u fl-għarfien tal-iben ta' Alla. Insiru raġel magħmul
fl-aħjar ta' żmienu b'hekk isseħ il-milja ta' Kristu. Il-kelma tal-mulej. Mal-art kollha jasal leħnhom. Ismew xandru l-glorja ta' Alla, emili deħ tħabbar il-firxa tas-sema, jum li liħor jagħti l-aħbar, lejl il-wieħed iwassal it-tarif. M'hemmx aħbar wanqas kliem, m'hemmx leħen li ma jinstemax, mal-art kollha jasal leħinhom, mad-dinja kollha jinxteret kliemhom. Alleluja, alleluja, alleluja. Lilek u Alla nfaħru, lilek bħala mulej nistqarru, lilek tfaħħar mulej il-ġema kollha glorjusa tal-Apostli. Alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien huwa għaddej minn hemm Ġesu ra wieħed mill-qaddejja quddiem il-mejda tat-taxxi. Kien jismu Mattew. Ejja warajja qallu. Dak qam u mar warajh. U ġara li kif għad għandu għal-mejda ġew bosta pubblikani u midinbin u għadu madwar il-mejda ma' Ġesu u d-dixxipli tiegħu. Meta raw dan il-Farisej għaru lid-dixxipli. Għaliex jiekol mal-pubblikani u l-midinbin li mallem tagħkom. U semaħħom u qal it-tabib ma jeħtieġuhx dawk li huma f'saħħithom iżda il-morda. Mela morru tgħallmu x'jiġifieri, ħnien ar-rejt u mhux sakrifiċċju, għax mhux lill-ġusti ġejt insejjaħ iżda lill-midinbin. Il-kelma tal-mulej. Kemm hija ħaġa kbira hekk ta' min illi dan ir-raġel Mattew jikteb dak il-mument tal-bidla ta' ħajtu, jiktiba. U jiktiba meta kien imdawwal mill-Ispirtu Santu. Difatti qiegħda dan il-mument tal-bidla, tal-konverżjoni, issa naraw fil-Vanġelu. U stess, Mattew, skont San Mattew, jikteb x'ġara meta ltaqa' għall-ewwel darba ma' Ġesu. Kemm hija kbira, kemm hija xi ħaġa. Mena dan raġel ludi kien jaħdem, impjegat. Min kienu l-malmin tiegħu? Ir-Rumani, Ruma. Nafu fejn ukoll saret wieħed ieħor, Kafarnaum. Kafarnaum kien port li kien hemm ħafna kummerċ fi żmien Ġesu. Fuq naħa l-art imqazza, in-naħa l-oħra tal-baħar ta' Kafarnaum, tal-għadira, kien hemm il-Griegi, kien hemm ħafna kummerċ. Allura kien qiegħed f'post li dan ir-raġel seta' jiġbor il-flus. U l-flus li kien jiġbor ma kienux għalih. U kien impjegat ħaddiem. Il-flus li kien jiġbor kienu jmorru
għand Ruma, ir-Rumani. Ħalli jumbat bijom jibnu t-toro u l-ibliq Ruma. Il-Kolossew u kull fejn tmut toroq kbar u dritti, Ruma, il-qawwa ta' Ruma. Imma hu kien jitħallas tax-xogħol li jagħmel mhux hekk. U kif kien jitħallas? Kif? Kienu jħallsuhom ġeneralment. Is-sistema l-aktar komuni kienet jitħallsu dawn in-nies billi jagħtuhom wieħed minn kull 10. Wieħed għalejk u 9 għal Ruma. Ftemna? Mela, jekk ġabar dan ir-raġel Mattew illum ġabbar 10 euros. Euro wieħed għalejh u 9 għal Ruma. Sewa? Jekk ġabar 100 euro, taxxi għandu 10 għalija, u xek. U l-bqija, id-disejn l-oħra għal Ruma. Allura, ara kif jeda trik. Iktar ma jiġbru flus, iktar jaqala huma, apparti li taqra l-Ruma, imma anki huma. Allura sħabhom il-lowt, il-dawn in-nies kienu iqisuhom bħala nies midinbejn. Raġel qiegħed quddiem il-mejda tat-taxxi sewwa u jintaxxa n-nies u jiġbor in-nies. U Ġesu kien għaddej minn hemmhekk. Għax Ġesu it-3 snin li għadda jgħallem kważi dejjem hemmhekk kien Kafarnaum, kien jitla Ġerusalem għal festi imma jirritorna l-Galilija. U raħ. Ejja warajja, għallu Ġesu, kemm sabiħ hu? Ejja warajja. Ejja. U l-Vanġelu jgħid, u stess jgħidha, dak għam u mar wara Ġesu. Ħalla x-xogħol tiegħu mhix ċajta l-aħwa ta' mhix ċajta. Issa, l-ewwel kumment. X'jiġifieri tmur wara ejja warajja? Ifisser wieħed għaddejs dan it-test san venerabbli Beda. Timxi wara xi ħadd ifisser issir tixbħu. Mela Mattew ħajimxi wara Ġesu ifisser isir jiġbaħ lil Ġesu. Timxi wara xi ħadd ikompli l-venerabbli Beda u li l-Papa Franġisku dan l-episodju jispjega ħafna u ħafna l-qalbu, raħ tħassru. Jgħid il-venerabbli Beda mhux biss bir-riġlejn, timxi bir-riġlejn, daqskemm isemgħuha bl-imġiba ta' ħajtek. Kif tgħix? Hekk tkun timxi wara Ġesu. Ejja warajja. Alright, niġi warajk. Mela nsir nixbħek u l-ħajja tiegħi, il-mod kif ngħixha, il-mod kif nitkellem, il-mod kif nilbes, il-mod irid ikun jixbaħ il-dak ta' Ġesu. Full stop. Il-bqija tagħmel hekk u tkun hekk. Ikompli l-venerabbli Beda. Għax Ġesu il-dan ir-raġel sejjaħlu minn barra, ejja, sejjaħlu. Imma nebħu minn ġewwa, mir-ruħ tiegħu nebħu biex imur warajh. U dan feraħ, taf kemm feraħ. Ġesu jaffaxxinak ħuti
iktar ma toqrob lejh. Tant feraħ, illi ta' ħikla, kan mhux ħażin ta' Mattew, ta' ħikla għal-mejda. Għad mar għandu Ġesu, ma konfondix mar għandu għal-mejda. U kien hemm sħabu, għaxara xqal il-Vanġelu, u ġew bosta pubblikani, ġifieri bħal Mattew, għax Mattew kien pubblikan, u għadu madwar il-mejda ma' Ġesu u d-disċipli tiegħu. Milli jidher dan Mattew, kellu dar mhux ħażin biex ilqa' Ġesu. Probabbli dejjem kellu 8 minn apostli oħra u sħab Mattew. Imbagħad ikompli l-Vanġelu biex issa niġu għat-tagħlima l-oħra. Il-Farizej qalu u dan Ġesu ma dan il-kwalità ta' nies imur jiekol dawn in-nies jisolħu lilna biex jgħadduhom il-barranejn. U Ġesu tagħhom dik it-tagħlima ħuti, din it-tagħlima li rridu nieħdu. Kunu għafu li jittabejb għandhom bżonnhom mhux dak li huma b'saħħithom imma l-morda. Jien it-tabib. Jien it-tabib. U jiena ġejt biex infejja il-min huma rejt. Jien it-tabib. Imbagħad ikompli, jien ħnien għarrejt. Ħnien għarrejt. U ġejt insejjaħ il-midinbejn. It-tabib biex inferja il-midinbejn. U dan il-bniedem ħuti mexa wara Ġesu, sar wieħed mit-12 apostlu u sar ukoll evanġelista. 4 huma l-evanġelisti, Mattew, Mark, Luqa u Ġwanni, 4. Grazzi għalihom li nafu ħafna minn dak li għallem u għamel Ġesu. Dan Mattew għandu l-iktar Vanġelu twil, 28 kapitlu. Kieku sewwa f'din il-festa tiegħu naqbad ftit il-Bibja għand id-dar, ngħid ħanibda naqra l-Vanġelu ta' San Mattew. Ippermettu li nfakkarkom hawn xejn. Is-sena l-oħra l-isqof tagħna il-Vanġelu ta' San Mattew f'kull familja tgħid fejn hu dak il-Vanġelu, fejn sab ruħu. Il-Vanġelu ta' San Mattew. Nitolbuh il dan il-qaddejs biex inħobbu iktar, nitolbu iktar bil-kelma ta' Alla. Inqumu bil-wifqa aħna u nfakru llum is-sejħa ta' San Mattew li minn pubblikan sar apostlu tal-Knisja u evanġelista, nitolbu l-Alla. Mulej int bnejt il-Knisja fuq il-pedamenti tal-apostli u tal-profeti. Wettaqa dejjem fil-grazzja tiegħek, nitolbu. Mulej, int rid li San Mattew ikun l-evanġelista tiegħek. Għamel il-ġnus kollha jimxu wara l-Vanġelu, nitolbu. Mulej, int sejjaħt lil San Mattew u minn pubblikan għamiltu apostlu. Sejjaħ lejk il-daw kollha li tbedu minnek minħabba dnub werġa' ħabbibhom miegħek, nitolbu. Mulej, int lill-apostli tiegħek wettom li fis-saltna joqogħdu fuq 12 tron. Daħħal l-qaddejja tiegħek li għalihom qegħdin noffru dan is-sakrifiċċju kelinu u lil ħutna l-mejtejn, nitolbu. Mulej Ġesu Kristu, Ibn Alla l-ħaj, infaħruk u imberkuk għax fuq l-apostli bnejt il-Knisja tiegħek. Bi Kristu Sidna.
jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. Aħna u nġeddu t-tifkira ta' San Mattew inresqu quddiemek mulej it-talb u l-offerti tagħna biex tħares bit-tieba lejn il-Knisja tiegħek li jien tqawwejta fil-fidi bil-predikazzjoni tal-Apostli bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfaw lubna l-fuq, nidżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Misser Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Għaxin trid li l-Knisja tiegħek titwaqqaf fis-sod fuq is-sisien tal-Apostli biex tibqa' sinjal ta' qdusitek fid-dinja u tagħti lil bnedmin xhieda tal-ħajja fis-sema. Għalhekk mal-qtajja tal-anġli b'qima kbira nfaħruk u ntennulek bla qiegħda Qaddis. Ismewwitu l-art, Osanna fil-ola, Osanna fil-ola. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ħibati bħal-ħobs radlek il-ħajr qasam tal-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi reġa' raddi l-ħajr tali dixxipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabbru. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt bil-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokun tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-qaddija tiegħek Kelinu u Ġorġa. Daħħal lilhom u l-erwieħ fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzu Malla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli, San Mattew u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek, bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew inkomplu nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna missierna. Tiġi saltnatek, ħobżna ta' kuljum għatina llum.
Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħin għatijek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi la tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija sliem u l-għaqda li jien trid fiha, int li tgħix bis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn, paċi magħkom. Ngħidu flimkien ħaruf ta' Alla ħenna għalina. Danu Ġesu l-ħaruf ta' Alla li neħħi d-nubit ta' dinja en jien aħna mistiedna għal din l-ikla ta' dan il-ħaruf mulej. Tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Ejjew nirringrazzjaw il-Ġesu
Għaliex aħna il-fidi tagħna mibnija fuq it-tagħlim tal-apostli, tal-profeti u tal-evanġelisti. Min jinqata mit-tagħlim ta' dawn li llum is-suċċessur tagħhom huwa l-Papa, allura jkun jixbaħ dak li qal Ġesu fera maqtuwa mid-dilja, jinxef. Dan hu l-pedament tal-fidi tagħna, it-tagħlim tal-apostli, tal-profeti u tal-evanġelisti li llum qegħdin niċċelebraw il-festa ta' wieħed minnhom San Mattew. Glorja lil Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Nitolbu mulej bit-qarbina li għamilna ħadna sem mill-ferħ tas-salvazzjoni li ħass San Mattew meta laqa għandu għal-mejda lil Ġesu. Għatina dejjem li nitqawwew b'dan l-ikel imħejji għalina mill-feddej tagħna li ġej sejjaħ mhux il-ġusti iżda l-midin bina għall-indiema bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Illum inkantaw l-innu nazzjonali. Lil di l-art ħelwa l-om li tat naħa iħisi ma ħares mulej kif dejjem iħin tħari. Ftakar li lila bilo la hawli li bi Ati kbir Allah ihiden lihil min jahkima rohot il-ħni nalissi is-saħħa lil-ħaddi sedda il-għaqda fil-ma għal-tiħin u wisli. Morru fil-paċi ta' Kristu.